it-telefonata daħlet fil-control room tal-112. Ir-rapport kien illi beda nar industrijali fi scrapyard fil-Marsa. Fi ftit minuti dalma sewda ħakmet iċ-ċimiterju tal-Addolorata, l-Industrial Estate tal-Marsa u l-lokalitajiet tal-madwar u minnu fih intbatu numru ta' fire engines sabiex jibdew jassistu għattifi ta' nirin kbar illi ħakmu l-scrapyard ta' JEC Steel Limited. Net News tkellem ma' direttur ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Coleiro illi spjeganna l-proċess illi jieħdu l-pumpira tagħna sabiex jibdew jassistu għal nirin ta' dan il-livell. U spjeganna illi mal-wasla fil-post l-uffiċjali għamlu biċċert illi l-ħajja tal-bniedem tkun imħarsa l-ewwel u qabel kollox. Il-ħajja tal-bniedem hija l-iktar ħaġa importanti, ġifieri dik hija l-iktar ħaġa li niddeterminaw. Però inti tifhem ukoll ġifieri tipprova tifhem fl-inqas kien possibbli x'periklu hemm. F'dal każ kienet ċara li n-nies konna marfin ukoll in-nies kienu kollha barra. U allura ma kienx kwestjoni li nsalvaw xi ħajja, ġifieri u n-nar kien fil-miftuħ allura dik is-sħana kollha qed titlaq mal-ewwel. Ġala darba ma kienx hemm ħtieġa ta' operazzjoni ta' salvataġġ, bdiet l-operazzjoni sabiex ġie determinat il-periklu li kkawża n-nar. Bl-ewwel fire engine illi waslet fil-post kellha tħejji pjan ta' fejn se jitpoġġew il-fire engines u l-Bowsers. Aħna nużaw tattika differenti. L-ewwel ħaġa, l-ewwel li jiġi fi ftit ħin l-ewwel uffiċjali jasal fuq il-post irid jifhem, tifhem x'inhu jiġri, jiġifieri nara mhux inbilli għax tara n-nar ġesta titfal ilma fuq u inti tifhem x'inhu jiġri għandna għodda li nħarġu bihom li hija pereżempju 360 li tipprova tdur dawra man-nar 360 degrees biex tifhem fejn qed imur fejn qed jimxi x'hemm qed jaqbad. U xinu ma l-periklu wkoll, li xtid tara l-periklu 360 degrees. Imma l-ewwel vetturi l-iktar biċċa xogħol importanti li għandhom huwa li kemm jista' jkun inaqsu u jkessħu l-madwar. Id-Direttur Ġenerali spjega ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet illi l-aktar ħaġa kruċjali f'nar industrijali li jkun ta' dan il-kobor huwa li ma tħallix jinfirex anke minħabba l-fatt illi kienet ġurnata bir-riħ. Issa l-iktar ħaġa importanti f'nar bħal dak huwa kemm jista' twaqqaf il-progress tiegħu ma tħallix jimxi. Għax li qed jaqbad, orrejt vera titfih. Imma l-importanti kemm jista' jkun huwa li ma jibqax jimxilek u jaqbdu aktar affarijiet. Peter Paul Coleiro spjega wkoll illi l-proċess ma jinkludix biss l-użu tal-ilma. Imbeda bl-ilma biex sempliċement innaqsu t-temperatura u ma jimxix kif semmejt iktar li jimxix fuq fabbriki jew stabbilimenti oħrajn. Mbagħad iktar tard bdejna nużaw ukoll il-foam li jintuża direttament fuq fejn qed jaqbad biex jnaqqas għax jassorba ħafna iktar sħana u jnaqqas il-firxa tan-nar ukoll. Id-Direttur Ġenerali spjega li din l-operazzjoni inqasmet fi 3 partijiet bħalma jsir dejjem. Mara li jiġri isu għandek 3 fażijiet. L-ewwel biċċa hija fejn in-nar inti qed waqfu qed tikkonteni ġibu taħt kontroll biex ma jistax jaħrablek. Kif tkun stabbilejt dik il-biċċa xogħol mbagħad nimxu fit-tieni pass li jkun li inti titfi n-nar, jiġifieri titfi letteralment dak li qed jaqbad ħalli inti tikkontrollah. U t-tielet biċċa hija dik li kienet li damet l-iktar għax jekk wieħed jiftakar sew in-nar innifsu dan forsi 4 sigħat 5. Imma mbagħad il-biċċa l-oħra kienet li ridna nniżlu t-temperatura ta' dak il-materjal li t-temperatura kienet ta' dawla ħafna jkun isu tjaqbad minn ġewwa. Ġara darba kollox kien taħt kontroll, is-CPD identifikat il-hotspots. Nibdew nużaw inġenji kbar, inġenji li kellu sit fuq l-istess post biex jinqala l-ħadid u nsibu dak il-hotspots, dak il-postijiet fejn tkun hemm it-temperatura sakemm jintefa' kollox. Wara li ma kinux identifikati aktar żoni ta' sħana eżaġerata, is-CPD baqa' temm sija sabiex tagħmel biċċert illi l-operazzjoni jintemmet. Din mhux l-ewwel darba li din l-scrapyard ħadet in-nar, hekk kif kienet ħadet in-nar lura fl-2021. Sabiex din l-operazzjoni kienet waħda ta' suċċess, is-CPD għamlet użu minn 4,700,000 litru ta' ilma u 30,000 litru ta' foam, fil-waqt illi kienu 153 il-pumpier illi ħadmu fl-operazzjoni, 24 sija ta' operazzjoni ta' tifitan nar bla waqfin, 16 l-uffiċjal li fiħdan is-CPD u anka 30 tip ta'
ta' makkinarju ta' tifi tan-nar. Il-ħidma tas-sibt kienet konġunta bejn is-CPD u l-Emergency Fire and Rescue Unit, il-Korp tal-Pulizija, il-Dipartiment tal-Emerġenza ta' Mater Dei, il-Transport Malta, il-Servizzi ta' Detenzjoni, il-Leza, Clean Malta, St. John Ambulance and Rescue Malta u anka numru ta' kontratturi privati tal-Bowsers tal-ilma.